B'reazzjoni għall-intervista ta' Bernard Gregg fuq it-Times, il-kap nazzjonalista Adrian Delija qal li hija stramba li Bernard Gregg beda l-kampanja tiegħu fuq nota negattiva. Delija fetħilha kontra Gregg u qal li jista' jkun li dan ġej mill-konsulenti tiegħu ta' qabel l-2013 b'referenza ċara għal Lorenz Gonzi u Luis Galea li issa huwa magħruf li tnejn li huma tifasslu u huma l-imħuħ wara l-kampanja ta' Gregg. Lil Gregg Delija ddilu messaġġ fuq l-għaqda fil-Partit Nazzjonalista u qal li sfortunatament dan ma jgħodx għal min għażel Gregg biex jitneħħa kapelett demokratikament. B'referenza għal fazzjoni ta' Simon Busuttil u botta għal Gregg bħala żiemel tal-istess fazzjoni, Delija qal li din il-fazzjoni ma tikkontrollax. Fuq il-profil tiegħu fuq Facebook Delija qal lil Bernard Gregg li biex taxxa Gregg qed jaħseb jekk hu għax għandu il-partit tal-qalbu. Hija ftit aktar minn hekk. Tajt kollox lil dan il-partit, saħaq Delija li der disappuntat b'dak li qal fuqu Bernard Gregg fl-intervista mat-Times.